Salm numru 32. Lena ta' min jaqla l-maħfra. Jien il-bniedem li ħtijietu maħfura, li għandu id-dnub tiegħu mistur. Jien il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Jien bqajt siket u nfena ġismi, jien u nokrob il-jum kollu. Għax lejlu nar, it-toqol ta' idek fuqi, saħti nfniet bħal bisħana tas-sajf. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int firtli l-ħażen ta' dnub tiegħi. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket. Jekk ifuru il-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Int kenna lija, mit-taħbit ħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nagħlmek u nurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Tkunux bla sens bħaż-żiemel u l-bal li bil-ġiem u rriedni trażżanhom biex jirnexxielek tiġbidhom lejk. Ħafna huma d-dbatijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħniena. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja.